F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba. Kemm grazzja kbira li qegħdin nagħtu dal-ispazju fil-ħajja tagħna lil dan Alla li sar bniedem, miet però qam u għedna li se jibqa' magħna. U l-qudiesa hija din il-preżenza tiegħu fostna. Din il-preżenza ta' dan Ġesu li jagħtina l-ħajja. Jew niftħu qalbna lih. Jew ngħidu grazzi lil Alla li tajudna brigal ta' mħabba. Jew nitolbu ħjejna ħalli ngħixu fuq il-passi tiegħu. Ħalli nwettqu fil-ħajja tagħna l-kelma tiegħu. Jew nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena, Mulej ħniena. iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla għajn tal-ħelsien u salvazzjoni tagħna. Għati widin għat-talb li fiċ-ċokon tagħna qegħdin nagħmlulek. Int li fdejtna bid-demm ta' ibnek imxerret għalina. Għamel li aħna ngħixu bik u li fik isaħħilna dejjem insibu s-slim u l-ħarsien minn kull deni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għani mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa jitkellem fil-sinagoga ta' Antiochia ta' Pisidja. Pawlu qal, Ħuti u Lida u Abram, u intom mill-ġnus li tibżaw minn Alla, lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalemm u l-kapijiet ma rfux lil Ġesu u lanqas ma fehmu kliem il-profeti li nqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kkundannawh għall-mewt. Għalkemm ma sabux fuq setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qeduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalemm u li issa huma x-xhieda tiegħu quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar li l-wiegħda li Alla kien għamel lil missirijietna temma għalina li aħna wliedhom billi qajjem lil Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm. Ibni int jien illum nistiltek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ibni int jien illum nistiltek. Flimkien. Ibni int jien illum nistiltek. Jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sijon l-olja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli ibni int jien illum nissiltek. Flimkien, ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik b'wirtek u truf l-art bi priża tiegħek. Virga tal-ħardid int tkisserhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Flimkien,
Ibni int jien illum nissiltek. U issa slaten ifmu sewwa. Twidbu intom li taħdmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża' u bir-roda f'riġlejh busu. Ibni int jien illum nissiltek. Jien u it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qarim mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur nħejjilkom post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intkom ukoll. U triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu mulej aħna ma nafux fejn inti sejjer. Kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Hekk kif għad fil-bidu kemm grazzja kbira li aħna nagħtu dan l-ispazju fil-ġurnata tagħna biex niltaqgħu ma' Ġesu fil-quddiesa. Kemm grazzja kbira l-ewwel qed tisma' l-kelma t'Alla, kemm tagħmellek kuraġġ żejjed illum l-ewwel sentenza: Ġesu, lilek u lili qed jgħidilna tħallux qalbkom titħawwad. Kemm sabiħ tisma' lil Ġesu jagħmellek kuraġġ. Aħna li ngħaddu minn ħafna mumenti jibsa, diffiċli, ta' dubji, ta' biżgħat. Kemm sabiħ li tqum filgħodu u tisma' lil Ġesu propju jtennilek tħallix qalbek titħawwad. Hija l-frażi li kontinwament Ġesu jitkellem fuqha u jindirizza lilu nnifsu fuqha lid-dixxipli tiegħu meta kien magħna. La tibżawx. Għalfejn qed tiddubitaw? Aħna l-isbaħ ħaġa li għandna hija din il-fiduċja tagħna f'Alla, mhux naf xejn li mbagħad qal emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Għandna xorti intu jien li aħna nsara li nafu b'dan Alla li batilna l-Ġesu li għandna l-Ispirtu Santu. Kemm grazzja kbira li dan Alla huwa magħna. Li jiena nista' npoġġi l-fiduċja tiegħi fih, li nista' nintelaq f'idejh, ila li xu jaf iħobbni u jaf x'ixtieq għalija, x'inhu taġid għalija, anki meta jien forsi ngħaddi minn mumenti jibsa. Ġesu għadda minnhom u għalhekk għadda minnhom għalija. Ġesu fuq is-salib aċċettah kif tafu għalkemm bħala bniedem ħass li kellu jitlob lill-missier li warab minnu dan il-kalċi, imma aċċettah għax ra li dik hija l-volontà t'Alla, dik is-sija tiegħu. Kemm grazzja kbira meta jien anke fit-tbatija tiegħi, anke forsi fl-uġieħat li għandi, fl-inkwiet li għandi, kapaċi nara fil-Ġesu li qed jagħtini l-forza għax fih nista' nsib il-kuraġġ nerfa' s-salib tiegħi ħalli nimxi l-qudiem warajh. Mhux tab xejn li hu kien sinċier miegħi u qal li min irid jimxi warajja jerfa' salibu u jimxi warajja. Dan hu l-kuraġġ li qed joffrili Ġesu. Din hija l-grazzja. U din hija l-grazzja speċjali li llum anki qed iwedna Ġesu. Sejjer biex inħejjilkom post. Biex fejn inkun jien tkunu intkom ukoll. Kemm grazzja kbira li jien naf li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra.
U li f'din il-ħajja Ġesu se jippreparali post fejn jien noqgħod. Jiddependi minnek u minni. Jekk dan il-post li Ġesu qed iħejjili u ħejjili biex jiena nista' ngawdi lil Alla, ingawdi jew le. Kemm grazzja kbira tara lil Ġesu li anki wara dan il-diskors li għamel propju lill-apposti talab saħansitra din il-ħaġa lill-missieru. Għallu missier, irrid li dawk li huma tiegħi jkunu miegħi wkoll fejn inkun jien ħajjaraw l-glorja tiegħi. Xorti għandna intu jien li nistgħu ngawdu lil Alla permezz ta' Ġesu. Għax hu maħar qudiemna, mar qabilna biex iħejjilna post. Biex verament aħna jkollna fejn nistgħu namru fil-glorja tas-sema. Din hija l-imħabba ta' Alla lina, mhux biss f'din il-ħajja imma anki fl-oħra. U s-sabiħ huwa li propju anki Tumas meta qallu aħna ma nafux fejn nisejjer, kif nistgħu nkunu nafu t-triq, imma Ġesu qallu emmen fija Tumas, jienu t-triq, jienu s-sewwa, jienu l-ħajja, jienu dak se mmexxik għal din il-ħajja. U tifmu kemm meta nħallu l-Ġesu anki jmexxina hu, kemm nimxu fit-tajjeb, kemm nimxu fl-onestà, fil-ġenwinità, fit-tjubija, fl-imħabba, f'dak kollu li hu sew, f'dak kollu li hu Alla. U tħoss għax Ġesu għalilna wkoll li jekk jiena verament ngħix din l-għaqda miegħu, inkun qed ngħix fil-paċi. Jien nagħtikom paċi għal Ġesu li ma tafx ta' tħid-dinja. Jiġifieri minn din id-dinja stessa aħna nistgħu ngawdu din l-esperjenza ta' Alla. Din l-esperjenza li Alla qed joffrilna fl-imħabba tiegħu biex nistgħu ngawduha minn issa u hemmhekk tiggwidana biex nimxu sakemm ma naslu għal mument li ngawduha għal dejjem. Dan hu s-sabiħ ta' dak li ħalaqna li Alla, xi grazzja għandi li għandna l-magħmudija, li għandna din l-esperjenza tal-fidi, li għandna din il-komunità tal-Knisja li flimkien nistgħu nagħmlu kuraġġ f'din il-mixja tagħna. Ħalli ma naqtawx qalb nimmansi, nimxu l-qudiem b'wiċċna l-qudiem, inħarsu l-qudiem biex niltaqgħu ma' dan Alla li jħobbna u li jixtieq iħobbna. Dan hu s-sabiħ, ejjew ingawdu ħbieb, ejjew verament ingawdu anki din il-ġurnata fir-rieda tiegħu, fil-grazzja tiegħu, ħalli anki din il-ġurnata tkun parti oħra minn din il-mixja tagħna lejn il-ġenna pajjiżna. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru leh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Ejjew biex jera nitolbu għal-Dusija tiegħu il-Papa Ljun, ħalli tagħtih l-għajnuna f'din missjoni ġdida li tajtu, ħalli jkun jista' bl-għajnuna tiegħek imexxina fit-triq li twassalna għandek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-isfijiet tagħna l-Arċisqof, l-Isqof Anton Toma, l-Isqof Joe, l-isfijiet l-oħra. Għatihom il-grazzja mulej ħalli verament huma wkoll ikollhom il-gwida tal-Ispirtu tiegħek. Ħalli jarfu f'dak li jagħmlu jgħidu ikunu mmexxijin minn dak it-tajjeb li inti tixtieq toffri lilhom u permezz tagħhom lilna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fl-imħabba ta' bejnietna u l-għożza ta' xulxin. Ħatina l-grazzja li fid-djarna jkun hemm ħajja il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Ħarishom minn kull ħsara minn kull deni, kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. U għatihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu qamu muġwajn, inkwitati, muġwa. Għatihom mulej kull għajnuna. Ħalli fik isibu l-fiduċja tagħhom u fik isibu s-serħan ta' qalbhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżjis mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Istrieħu fil-slim. Amen. Jew induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatiħu ħsiebna u tieħu ħsieb dawk kollha li għandhom bżonn l-għajnuna tagħha fil-ħajja tagħhom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għalina l-familja tiegħek u l-offerta li qegħdin nagħmlulek. U għatina l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma nitilfux il-grazzi li qlajna u naslu għallejla ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażin tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullu mkien fid-dinja, il-bledmin kollha jimtlew bilena u aħna flimkien mal-anġlu mal-qaddisin nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawwitu l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smawwit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smawwit. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għandna fostna issa fuq l-artal huwa Ġesu li qam bil-mewt u li jinsab ħajja lina f'din l-Ewkaristija mazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek
mxerda mad-dinja kollha, għaqqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Tewma, l-Isqof Joe, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin fil-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm ħaġa sabiħa li Ġesu fl-intimità tiegħu mal-Missier qasammana dan il-mument fit-talba tal-Missierna u daħħalna f'din l-intimità tagħna mal-Missier. Ejjew ngħidu bl-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrilna d-nobitna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibu leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tar-tisa tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fija.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffir li, Sinjur Alla, nitolbu. Xerred dejjem u lej il-ħnina tiegħek fuqna l-koll li jinsalvajt u żommna taħt il-ħarsin tiegħek biex aħna l-koll li nfdejna bil-passjoni ta' ibnek nibqgħu nġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu
biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infen. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk kereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum u ħafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu għafrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie marbut ma' kolonna u msawwat. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum u ħafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzum li għal-mulej miegħek, mberkindi fost nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria għal-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-ejma. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġew fuq rasu kuruna tax-xewk. Missiena li inti fis-smawijiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u ħafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmiek berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzja li għal-mulejmiek, berkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria għal-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-ejma. Marija Santissima uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen,
u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tikuni bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu miet imsallab fuq is-salib. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, waffrilna d-nubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja li għal-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li ngħidu li xaħna turufnatu li teva, li l-ek nitnedu aħna nibku nofu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ija mela fukata tagħna dawwalejna u krajnieti jek tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament, il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina u pija, u ħelwa, u Verġni Marija, skont il-fema tal-Papa. Bissirna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, u għafrilna d-nubitna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek mberkid fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu jiddililhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibinalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trinità għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan am nista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan am tella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wetna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem s-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni mqazza u glorjuża ta' Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xritan
u l-ispirti ħsiena l-oħra li ġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk il-qima li nqimu bil-misteru il-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.